Fuq il-podcast ta' Kalbonaċi fuq F-Living, l-opinjonista Jason McAuliffe ikkondanna l-kumment estremisti mill-esponent tal-establishment nazzjonalista Andrew Borg Cardona, magħruf bħala l-Boċċa. Waqt li tkellem fuq diversi temi politiċi, McAuliffe irrefera għal kumment dispreċjattiv li l-avukat kiteb fuq il-medja soċjali fejn qal li l-eutanazja għandha tkun obbligatorja għal kull laburist li sejħilhom trolls. U sostna li Borg Cardona ġenwinament jemmen dak li jikteb u l-istorja tiegħu fuq il-medja soċjali b'kattiverja insensata kontra l-laburisti titkellem għalih. Kien hawn li Jason McAuliffe staqsa għaliex il-Kamra tal-Avukati ma ħarġet l-ebda stqarrija tikkundanna tal-diskors odjus imma rat lejn kull min jimmilta fil-Partit Laburista. Insista li fuq l-aġir pubbliku tal-Boċċa għandu jkun hemm konsegwenzi serji saħansitra anke jittieħdlu l-warrants ta' avukat. Da senjur dal-avukat pasta smawx. Allora dik id-dija dikjarazzjoni stitwemmen da professjonista avukat. Tal-mistrija. U da jemmina, Da mux kidib bla doċ da jemmina. Jemmen li l-laburisti għandhom jenataw ikollhom mandatorja. Bil-fors ġifiri. Bil-fors. Bħal meta ħna mmorru l-iskola sa' 16 sena. Bil-fors mandatorja. L-laburisti għandhom jenataw bil-fors l-eutanazja. F'kel moħra noqtluhom. Di dikjarazzjoni serja ħafna ta'. U tenna li minkejja din il-mibeda kollha l-Kamra tal-Avukati li hi mmexxija minn Peter Fenech, esponenti ieħor ukoll qrib l-establishment nazzjonalista, lanqas biss fetet ħalqa. Di dikjarazzjoni serja ħafna ta'. Di dikjarazzjoni illi pereżempju sakemm qed nitkellmu hawn. Mela da mhux membru tal-Kamra tal-Avukati. Rajt stqarrija tikkundanna dil-pasta żata li kiteb dal-individwu mill-Kamra tal-Avukati. Fuq dik noħodlu l-warranty jiena. Waqt id-diskussjoni McAuliffe qal li nies bħal Borg Cardona u partitarji nazzjonalisti bl-istess mentalità tiegħu u waqdiet estremisti qed jikkontribwixxu biex il-Partit Laburista jibqa' l-aktar partit popolari għax l-interess tagħhom mhux wieħed nazzjonali iżda li jivvendikaw ruhom billi jistaġnaw l-ekonomija Maltija. Hawn nirrefera wkoll għall-aġġir tal-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa li ħallef gwerra qaddisa kontra l-laburisti kif ġara fil-każ tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment li fl-aħħar jiem ukoll ġie diskuss fil-Parlament Ewropew. L-uniku programm simili li għadda minn tal-iskrutinju anke jekk pajjiżi oħrajn għandhom l-istess. McAuliffe kompla li l-poplu llum m'għadux interessat fil-politika negattiva ta' dawk li llum jiddominaw il-Partit Nazzjonalista li jiżvogaw biss fit-tisbit tal-borom u l-istorbju.